Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor. Sejjaħtilkom ħbieb il-paċi miegħek. Nibdew billi nsejħu Trinità qaddisa fostna. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nsellimlek Robnina Bonġu. Nsellem lilek sister u nilqawk nerġgħu nilqgħu issemmi għal programm ieħor. Ekku issa ninġabru semmija ħalli ngħidu it-talba lill-Ispirtu Santu qabel nibdew din il-lezzjo divina tagħna. Ejja Spirtu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek. L-istess kif narajt il-50 int kont imlejt l-ewwel insara. Ejni nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija. Mill-pjanijiet u mill-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi u għall-oħrajn, għax bekk biss inkun nista' nilqa' aħjar il-kelma li se tagħtini. Dawwalli moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija u kebbis li qalbi biex nwettqu f'ħajti u f'dik ta' ħuti. Dan għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Eżis semmija, għal darboħra l-mulej Ġesu tagħna jinsab hawnhekk biex jerġa' jiltaqa' magħna. Ejjew indaħluha f'moħħna li kull kelma u kull emil tal-ħajja ta' dan Ġesu Qaddis jaħbu fihom għana enormi ta' salvazzjoni li weħedhom kapaċi jdawlu l-ħajja tiegħi u tiegħek. Allura jien u int iridu nitalmu nimxu ma' dan il-mulej Ġesu għaliex fih naraw mgħallem tajjeb li għandu l-kapaċità li jedukana bil-mod il-mod fit-toroq misterjużi li jwasslu għand il-Missier. Jedukana billi jurina il-pjanijiet ta' mħabba li għandu l-Missier lejja u lejk. Jedukana billi jurina l-mod kif hu jaħdem fl-istorja. Jurina f'kelma waħda il-possibilitajiet kollha li hemm miftuħa għalina. Għalhekk ejjew narfu nintefgħu bil-fiduċja f'din l-avventura li qed joffrilna dal-maħbub tagħna Ġesu llum. Namlu attenzjoni għal kull kelma li hu fl-imħabba tiegħu irid iwasslilna fil-lezzjo divina li se nagħmlu llum. Lezzjo divina li fiha riflessjoni ta' importanza kbira. Se jpoġġilna parabola oħra qudiemna li fiha rridu niskopru verità importanti ħafna. Alla eżis semmija jagħti talenti jew talenti lil kull bniedem, imma lin-nisrani allura lili u lilek jagħtina talent speċjali li ma jagħtihx lil ħaddieħor. Anzi, in-nisrani huma mhu nisrani mod il-mamudija u bi grazzja jingħatalu li din il-mamudija tikber fih. Għaliex? Biex ikun jista' jilqa' fih dan it-talent speċjali. Jilqaw fih bħalma t-teżor kien jiġi merfuħ f'ġarar tal-fuħar. Ġarar minnhom infushom dgħajfa li jixxaqqu u jinqasmu b'daqqa, imma jġorru fihom
oġġetti mill-aktar prezzjużi. Se jkellimna fuq it-talenti jedna. B'talent aħna nifmu xi kapaċità. Dil-lotja hija frott li mħabba li Alla għandu lej l-individu imma wkoll lej l-umanità kollha. Għax meta Alla żissemmija jagħti xi talent dan ma jagħmlux biex dak li jkun jużaha liħ innifsu biss, iżda għal-ġid komuni. Bl-isfruttar ta' tant talenti differenti, mogħtija li l-bnedmin il-bniedem għamel progressi kbar fix-xjenza, fit-teknoloġija kif nafu, fil-mediċina u f'tant affarijiet li bihom għamel aktar komda din il-ħajja li ngħixu hawn. Ħajja li kapaċi tkun diffiċli minnha nfisha kultant. Imma semmija ħafna drabi jew kważi dejjem dawn it-talenti li ġejjin minn Alla aħna nagħmluhom tagħna bħalli kieku nissilnihom aħna fina. Qegħdin għandna mhux brigal motililna b'xejn imma għax kapaċi aħna ħaqna l-proset dejjem aħna. Dan għamel minna nies kburin u qed ninsew kif għandna nirringrazzjaw lil dan Alla tagħna li minnu ġej kull ġid. U hekk illum il-ġurnata wara tant sekli li fihom uża u sfrutta t-talenti li taħalla l-bniedem qed jimmaġina li Alla huwa hu. Kemm hawn nies li ma jridux jafu iżjed balla. Sawn twassalna l-kburija semmija insibu diversi drabi fil-Bibja li Alla kien jakkuża lil poplu ludi permezz tal-profeti għax kienu jużaw l-affarijiet li tomu biex bihom għamlu Alla tmejta li ma jiswew għal xejn. Jienu int semmija barra t-talenti normali nirċievu talent speċjali li min m'għandux il-fidi adulta ma jistax jaħtaf. Tafu x'inhu dan it-talent? Huwa it-talent tal-kelma talla, l-aħbar it-tajba tal-Mulej Ġesu. Ekku kif qed jagħmel propju issa ixandrinna l-aħbar it-tajba. Talent semmija li rridu naħtfuh u nipprattikawh f'ħajjitna. Il-kelma talla, meta nemnuha issir fiku fija teżor, talent bla tmiem li hu mistenni li nużawh għal ġid tal-oħrajn. Iva ma li jiena nibda nemmen fil-misteru tal-għajt ta' Kristu, jiġifieri nemmen li dan Kristu li hawn preżenti fostna ġi darba fil-ħajja tiegħi u tiegħek, għex fostna bata u kollha nafu x'mewt ħarxaha, ma nafu u nemmnu wkoll fil-glorja tiegħu fil-qawmien. Dan kollu seħ bris tiegħi u tiegħek. Meta wieħed jara f'dan kollu jingħata kapaċità mill-Ispiritu Qaddis Alla biex jibda juża dan id-dawl, dan id-don li qed jemmen fih mhux brisq u biss imma brisq ħaddieħor. Għandna bżonn semmija inxandru l-kelma li nintlew biha aħna lil ħaddieħor. Kemm jien u int qed nagħmluh dan? Kemm qed nużah dan it-talent? Ejjew nisimgħu s-silta mill-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 25, versi 14 sa 30, u nkomplu nirriflettu fuq il-parabola qawwija dwar kif qed nużaw it-talenti. Isimgħu lil Ġesu jirrakkunta lil ta' madwaru meta kien hawn fostna. Parabola li jixtieq jerġa' jtenni għallum propju biex tenna nirriflettu fuq ir-relazzjoni bejn kif inħadmu d-doni li rċevejna mingħand Alla u l-miġja mill-ġdid tiegħu li fiha qatt jistaqsina kif ħaddimnihom. Nagħmlu attenzjoni waqt li nisimgħu il-qari mingħand Romina. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Wieħed kien ser isifer,
sejjaħ lill-qaddija tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Lil-wieħed ta' 5 talenti u lill-ieħor 2 u lill-ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu u siefer. Dak li kien ħa 5 talenti mar minnu fih ħaddimhom u għala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 għala 2 oħra. Iżda dak li ħa 1 mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna sid dawk il-qaddejja raġa lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resa qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġiblu 5 talenti oħra. Sinjur qallu, 5 talenti ħallejt li fidejja, nara, lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Risa ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li fidejja, nara, lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Iżda resa ukoll dak li kien ħa talent 1 u qal, Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Bżajt u mort ħebejt it-talent tiegħek fl-art. Nara, għandek dak li hu tiegħek. Qabes is-Sinjur u qallu, għaddej ħażin u għażin. Kont taf li naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek mort qed flusi il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom bl-imax. Ħudulu mela t-talent u għatuh lil dak li għandu 5 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iżjed ukoll. Iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda itfawh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżis ta' snin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek, Krissu. Eżis semmja, permezz ta' din is-silta Ġesu li mallem tagħna irid iġarna niftakru fl-aħħar jiem ta' ħajjitna. Però dan m'għandux innikkitna imma għandu jkabrinna l-għaqal li jenna niżnu sewwa dak li l-aktar jgħod f'ħajjitna. Il-parabola li se nirriflettu fuq llum sa tenna nagħmlu dan. Rajna li wieħed li kien se jsifer sejjaħ lill-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Dan is-sit mhux li fil-mulej Ġesu li hawn fostna li rxoxta u telaq għal vjaġġ sifer lejn is-sema. Il-qaddejja huma aħna, id-dixxipli li nemmnu fih. Ma sejħinniex skjavi jew ħaddiema bil-paga. Fil-Bibja qaddej tal-mulej u titlu ta' onur riservat għal dawk li fħajtu jwettaq il-proġetti ta' Alla. Jekk jiena u int qed ngħixu tajjeb il-wedid tal-mamudija, allura aħna l-qaddejja li l-mulej ħallilna l-eredità tiegħu f'idejna qabel sifer. Aħna semmija mħeġġin biex din l-eredità li hija l-imħabba tal-Alla u tal-proxmu inkabruha biex dejjem tibqa' tagħmel il-frott u ta' dax-xogħol mhux se jitħallsu bil-flus bħalma fl-aħħar tal-parabola ma jissemmewx il-flus. Il-premju hu simgħuha sew semmija u l-ferħ u s-sodisfazzjon ta' min iwettaq ix-xewqat tas-sit. Dak il-ferħ immens ta' wieħed li ħasem fil-bini bħala ġebel ħaj u tkabbir tal-Knisja li Kristu ġie waqqaf fuq din l-art. Dan jagħmel parti mill-istorja tad-dinja u mhux sa jintesa' qatt. Hawnhekk eżis semmija tajjeb ninnutaw li it-talent tal-parabola huwa l-eredità li ħalla f'idejna il-mulej Ġesu li mbagħad iridu nisviluppawha ħatat il-frott
billi nużaw il-ħiliet u d-doni li żejjidna bihom dan Alla tagħna. Infatti s-sit tal-parabola ta' talenti lil qaddejja skont il-kapaċità tagħhom. San Ġwan jikteb ir-rakkont tad-diskors ta' Ġesu fl-aħħar ċena, meqjus bħala it-testament tiegħu. Hemm ħallilna it-talenti fit-testament tiegħu. Din hi l-eredità li ħallilna, natikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. L-10 kmandamenti kienu minquxin fuq il-ġebel. Dan il-kmandament ġdid se jkun minqux fil-qalb tal-bniedem għax hu l-ħajja divina trasmessa lilna u forza li satenna namlu il-ġid mal-proxmu, nibnu dialogu ma' kulħadd, nirsistu biex jinqeret il-faqar, inqisu lil kulħadd bħal aħwa u niklu fuq mejda waħda fejn kull wieħed jieħu ħsieb il-bżonnijiet tal-ieħor. Forsi xi wħud jaħsbu li biex iseħħ dan kollu jeħtieġ miraklu. Kieku l-insara tad-dinja kollha jimpenjaw ruħhom kif suppost, kieku dal-miraklu iva eżis semmija jsir. Kif is-siġar jirċievu l-istess silma u x-xemx imma jagħmlu frott differenti, hekk ukoll aħna nirċievu l-istess spiritu li jħaddem fina talenti diversi biex nipproduċu frott varju. Jekk inħalluh jaħdem fina, namlu frott skont il-ħiliet tagħna minn ftit u minn ħafna. L-ispirtu jaħdem fina permezz tal-kelma talla, tas-sagramenti u taħutna fil-komunità, fil-familja, fuq ix-xogħol. Il-mulej ma qalilniex kif se namministraw din l-eredità. Alla fidejna għax jafdana tassew. Insista li kull wieħed u waħda minna jeħtieġ jimpenja ruħu. Fis-silta qrajna li dak li ħa 5 talenti mar minnu fih iħaddimhom. Dawn it-3 qaddejja żis-sebija huma aħna u llum imħeġġin naraw kif u kemm qed nimpenjaw ruħna. Minnu fih insaqsu jew nitlajjaw. Xi elementi ta' 3 qaddejja jinsabu fija u fik ukoll kultant żmien. Ġieli għamilt bħat-tielet wieħed, dan ħeba l-eredità u mara l-xogħlu u dik l-eredità kienet l-aħħar fil-ħsieb tiegħu. Meta nħarsu madwarna u naraw tant injoranza reliġjuża u indifferenza, insaqsu x'insara aħna qed inkunu. X'nagħmlu quddiem xi setet li jikkwotaw il-Bibja bla ddoċċ, fil-waqt li tant insara forsi qatt ma qraw vers wieħed biss minn din l-eredità prezzjuża li tagħna l-mulej, il-kelma qaddisa tiegħu. Aw min jibatlu liedu għal ballet, sports, pjanu, imma le għad-dutrina. Qed naħbu it-teżor fil-ħofra. Kif San Mattew rid jixxejkja ftit lill-insara ta' żmienu biex ma jneħlewx fuq ix-xinxilli u l-ġid materjali biss, qed jistieden lilna wkoll illum biex nagħmlu l-istess tafux. Bejna wara ħafna sid dawk il-qaddejja reġa' lura. Ġesu tagħna nafu li telaq fiżikament imma baqa' dejjem magħna. Kull jum jiġi u jsaqsini x'inti tagħmel bl-eredità li ħallejt fidejk, sister, u jitpoġġi jismek. Fihax tomod din, eżis semmija Ma ninsewx li qed jiġi fl-aħħar ta' ħajtek u ħajti wkoll biex nagħti kont komplut tal-ħidma tiegħi. Smajna l-frażi sabiħa fis-silta li qed nirriflettu fuqha, sewwa għaddej tajjeb u fidil.
Int kont fidil fil-ftit. 5 talenti kienu somma kbira ta' flus dak iż-żmien, anki 2, imma paragun ma dak li wettqu l-ewwel żewġ għaddejja is-sumum oriġinali kienu ftit il-ftit u s-sitwazzjoni tad-dinja qabel il-qaddejja bdew il-ħidma tagħhom. Il-ħafna huwa wara. Meta dawn wettqu l-pjantalla xandru l-proġett ta' dinja ġdida li Kristu rid iwaqqaf fuq din l-art u li jkompli fil-ħafna ferħ fil-ħajja ta' dejjem. Insaqsi, jien kemm qed nimpenja ruħi f'dan il-bini tas-salzna. Qed insib il-ferħ tiegħi f'dan l-impenn jew qed infittex il-ferħ band oħra. Jista' Ġesu li jsejjaħli għaddej tajjeb u fidil. Is-silta smajla bżajt u mort ħbejt it-talent fl-art. Hawn insibu il-karattru prinċipali tal-parabola. Jibda billi juġġudika s-sid bl-aħraġ dan. Sirt nafek bħala raġel aħraġ, taħsad fejn ma żrajtx. Tal-qaddej għandu ideja Alla li ma jippermettix żball aħraġ u lanqas jipprova jisma' u jħoss skont is-sitwazzjoni. Dan huwa Alla li jwerwer għalih u kif tagħmel żball jiktbu fil-ktieb biex żgur ma jinsiex. Min jgħix bil-biża' ta' Alla bħal dan jimblokka, ma jkunx jista' jiżviluppa u jiffjorixxi l-eredità u jmur jaħbiha f'ħofra bħal qisu jindifen qabel il-waqt. Ġieli jien għext f'ħajti biża' bħal din u kuntentajt biss billi qatt il-bot midnub mejjed. Il-biża' eżis semmija tfixkel ir-relazzjoni tajba li iben suppost ikollu ma' missieru. Dat-tillet qaddej ma sarax. Ta' lura t-talent sħiħ kif kien l-sit. Ma miġnub mejjed imma tilef iċ-ċans f'ħajtu li jiżviluppa u jmexxi l-qudiem is-saltna u bekk kien jgħix aktar ferħan. Dal-qaddej kellu biża' ieħor. Dan l-iżviluppar kien se jissorprendih u se jqalliblu ħajtu ta' taħt fuq. Irrealizza li se jkollu jbiddel ħajtu u jibda jgħix u jaqsam ġidu mal-oħrajn. Ħaseb allura li jkun aħjar ħalli kollox kif kien qabel. Qaddej ħażin ma jistax ikollu relazzjoni tajba mas-sit. Għax is-sit jimxi b'imħabba bla kundizzjoni. Imħabba li tpoġġik għaddej tal-oħrajn. Mhux biżżejjed ma tagħmilx dubit mejta. Trid timpenja ruħek biex tagħmel it-tajjeb. Inutli ħajja moħlija fix-xinxilli u mhux impenjata għall-bini tas-saltna. Sinjur spiċċa biex qallhom itfgħu il-barra fidla. Jekk inġib ruħi bħal dat-tielet qaddej, jien ninqata' l-barra mis-saltna tal-Alla u nkun qed ngħix fid-dinja l-qadima ta' dlam li hi egoiżmu, poter, għejra. Din tkun tassew il-ħajja tal-biki u d-disperazzjoni dan hu ta' it-teżżiż ta' snin. Il-mulej qed jgħidli, oqgħod attenta, attent, taħlix ħajtek b'dan il-mod. Ejjew nifqu ftit ħalli nisimgħu silta mużikali verament sabiħa li jisimha
We all have gifts to share. Iva, il-kol kemm aħna għandna talenti biex nistgħu nixxerjawhom mal-oħrajn. Nisimgħu din is-silta sabiħa. We all have gifts to share. Everyone, everywhere. Let the truth be told, miracles unfold. We all have gifts to share. We all have gifts to share. Everyone, everywhere. Let the truth be told, miracles unfold. We all have gifts to share. Every child born comes into the world in a wondrous moment of glory. And the truth we come to know as we live and love and grow is the gift that opens our story. The story of the courage to begin, a journey of faith from within, with so much hope, joy and love. Just imagine. We all have gifts to share. Everyone, everywhere. Let the truth be told, miracles unfold. We all have gifts to share. When we all share the truth that we know and see the gifts in each other, then we can be the change we want to see in the world with our sisters and brothers. And we will raise our voices high, lift up our hearts to the sky, and together we'll let our spirits fly. We all have gifts to share. Everyone, everywhere. Let the truth be told, miracles unfold. We all have gifts to share. Inkomplu eżis semmijek u nirriflettu ftit u naraw din il-parabola xi trid kompli tal-limna. Jien ma nafx intom imma jien f'dan il-Vanġelu li għadna kif rajna. Beżżani daqsxejn dwar dak il-bniedem li rċieva t-talent ta' Alla u marħbih bla ma ħadmu. Mhix kwistjoni li kien għażin ta' dan jew ma kienx kapaċi jinnegozja. Iż-żelu, il-ħeġġa u l-arfin ta' xwieħed għandu jagħmel bit-talent Alla jagħtihomna l-Ispirtu Santu. Għax il-Mulej stess qal biex ma ninkwetawx se ngħidu jew se nagħmlu għax l-Ispirtu Santu jurina x'għandna ngħidu u x'għandna nagħmlu biex inħadmu it-talent tal-kelma t'Alla miżruha fina. Li jinkwetani anzi beżżani f'dan il-bniedem hu li Alla fdaħ bit-talent tiegħu imma ma għamel xejn bih. Tgħid għaliex, x'inhi r-raġuni? Ġejja kollha mill-idea li hu kellu tal-missier ta' Alla. Waqt li l-oħrajn ħadmu t-talenti tagħhom għax ħassewhom imbuttati mill-imħabba u mhux mill-liġi, minn qalbhom u mhux bil-fors. It-tielet wieħed kien jara lil Alla bħala raġel aħrax, Marell. Taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx qallu. Dan hu kliem tas-sew ibes li qal lil Sidu, kliem li ħereġ minn qalb ibsa li ma skopritx l-imħabba t'Alla. Eżis semmija, insaqsu lilna nfusna. Ma' min inxebbaħ lili nnifsi jiena? X'qed nagħmel bit-talenti li Alla tani? Qed nużhom għax inħossni mbuttata mill-imħabba jew qed jiġrili li qed naħbihom għax nibża minn Alla għax naħsbu raġel aħraġ kif ħasbu t-tielet
personaġġ tal-parabola. Kemm hemmx tirrifletti din il-lezzjo divina. Namlu attenzjoni hawn eżis semmija għax faċli niġġudikaw lil dak li ħebat talent meta faċilment nistgħu nkunu aħna floku. Il-biża' nisrani li l-Iskrittura tant titkellem fuqu tafu x'inhu u l-biża' li nitilfu kollox u ma nkunux ma dawk il-ħinja li ma ddejqux mix-xogħol imma x'kienu maħbuba u ħabbew ħadmu t-talent tagħhom. Tilet għaddej kellu impressjoni terribbli ta' Alla. Dini mistoqsija importanti li jiena u int irridu nagħmlu. Għax il-kol ta' aħna it-tentati biex almenu f'xi mumenti mudlama tal-ħajja naħsbu bħalu. Iva, meta l-istorja tagħtina fuq wiċċna. Meta nħossu li Alla donnu jibqa' siket żmien twil. Meta naraw li l-ħadd ieħor għaddej minn żmien tajjeb u aħna qatt ma tiġina waħda żewġ. Meta dan kollu ma nifhmux għaliex qed jiġri, ma nifhmuhx u ma naraw imkien l-imħabba li fuqha nisimgħu tant, jista' jkun li dakinhar l-għadu jiżra t-tixwix fina u jgħidilna li Alla sar dak li dejjem irid, dejjem jikmanda hu, dejjem jgħabbi l-liġijiet tiegħu fuqna. Tant li ħafna ideoloġiji kontra l-Knisja iħeġġu lil bniedem tal-lum biex ikisser il-madma ta' Alla. Quddiem dan kollu, quddiem din is-sitwazzjoni eżis semmija x'taqbad tagħmel għajd. Kultant iva namew u ma narawx l-imħabba. Kultant nifqu biss fuq id-batija li għaddejjin minna f'din id-dinja. Imma l-parabola qed tallimna li l-ewwel żewġ għaddejja gawdew mill-miraklu morali li fetħilhom għajnejhom u raw il-verità. X'verità raw? Li Alla ma ħafirix lanqas lill-ibnu. U allura nissuġġerilek waqt li inti qed bagħti irrifletti fuq dan li ben Alla, dan il-ħarruf li qiegħed anfosna llum jallimna. Ftakar li lilu Alla ma ħafirilux. Kultant aħna nippretendu li lilna jaħfrinna u jneħħilna dbatija kontinwament. Imma lill-ibnu Ġesu telqu fil-mewt. Għaliex tajt? Minħabba fiku fija. L-aħħar wieħed minn dawn il-personaġġi tal-parabola baqa' għama u m'għandunax. Dan għandu jkun il-biża' tiegħi u tiegħek li rridu noqogħdu attenti għalih eżis semmija li ma narfux lil Kristu li hu l-imħabba ta' Alla forsi naraw biss dak li jaraw l-għajnejn tal-ġisem. L-ewwel żewġ personaġġi tal-parabola għarfu li is-salib sar glorjuż għax wassal għal qawmien. Anki jitbatija tiegħek għażiża oħti għażisħija, dik ser issir glorjuża, dik qed taħżinlek għan-naħa l-oħra tafx. Se twaslek għal qawmien. Tħallix li jiġrilek bħall-aħħar wieħed li beża, ħeba dak li jafdalu sidu, ra s-salib bħala saħta, erda, sinjal ta' mibeda u mhux ta' mħabba. Aħna rridu nkunu eżis semmija insara imdawlin bil-kelma t'Alla. Kristu illum qed isemmalna din il-parabola tat-talenti biex jurina kif min jingħaqad miegħu permezz tal-fidi u l-opri tajba u jistennieh biex jiġi għalih jirritornana fil-glorja jiġbaħ lil qaddej tajjeb u fidil li s-Sinjur qallu idħol fil-għena ta' sidek. Kollha nixtiequ li jkollna l-istess tweġiba u ġveru. Xilna rridu nkunu bħalhom intelligenti u nieħdu ħsieb l-amministrazzjoni li jafdalna fidejna li mallem tagħna Ġesu. Alla huwa mħabba u l-unika amministrazzjoni li jafdalna fidejna hi l-imħabba biex nużawha mal-oħrajn. Il-mulejja żissemmija ġej żgur fl-aħħar ta' żminijiet jiġi meta jkun il-ħin u l-waqt. Aħna qegħdin nistennew it-temma tal-fidwa.
Iżda bejn l-ewwel miġja fl-istorja u l-aħħar miġja fil-glorja, is-saltna tħalliet fidejna. Ingħatatilna l-grazzja u l-biċċa xogħol ibsa li inxandru lil kull bniedem is-sens tal-ħajja, il-wiċċ veru ta' Alla, ngħidu kemm aħna maħbubin, indawru ħarsitna li lejn mill-evidenza, li lejn mit-toqol u l-falliment, il-mulej ġej. U sa dan it-tant, dan iż-żmien tan-nofs, imiss lili u lilek li nħadmu t-teżor għażiż li ħallinna, muniti tad-deb ileqqu tad-deb ma stizz. X'inhuma daw? Il-kelma, is-sagramenti, il-komunità parrokjali, muniti li jagħmluna onja aktar minn kun bniedem ieħor, iżda li ma nistgħux inżommuhom għalina semmija. Ninsabu fid-dinja, iżda maħniex tad-dinja. Ħajjitna issir xbija ta' xi ħadd wis akbar u aqwa ta' tama kapaċi tqajjem il-mejtin, il-mulej ġej. U illum jitlobna nejxu ta' wlied, nejxu ta' salvati, nuru t-teżor li għanna u li għamilna gburin li aħna disċipli ta' dan li mallem qaddis tagħna, Ġesu. Namlu attenzjoni semmija li ma jmurx ġrinna bħattilet għaddej tal-parabola li kif qalu bżajt u ħbejt it-talent li tajtni taħt l-art. Dal-għaddej mandux relazzjoni ta' fiduċja ma' sidu, imma jibża minnu u dan jimblukkaħ. Il-biża dejjem jipparalizza u spiss iwassal għal deċiżjonijiet żbaljati. Il-biża jżommok lura biex ma tieħux inizjattivi, iġielek tfittex kien f'soluzzjonijiet bla riskju u garantiti. U bekk tispiċċa biex qatt ma tagħmel xejn tajjeb. Biex nimxu l-qudiem semmija u nigbru fil-mixja tal-ħajja ma nistgħux inkunu beżżija, jeħtieġ li jkollna fiduċja. Dil-parabola tfehmna kemmu importanti li jkollna idea vera ta' Alla. Ma rridux naħsbu li hu xi sit kattiv, ibes u żgħar li jrid jikkastigana. Jekk aħna għandna din l-idea żbaljata ta' Alla, allura ħajjitna ma tistax tkun għammiela. Għax ngħixu bil-biża u dan ma jwassalna qatt biex inkunu kostruttivi, anzi il-biża jipparalizzana, jeqridna. Aħna msejħin nirriflettu biex niskopru li ma hi verament l-idea tagħna ta' Alla. L-Antik Testament u diġà juri ruħu bħala Alla ta' ħniena u modrija tqil biex jadab u għani fil-ħniena u l-fedeltà. Għaldaqstant għandu jkollna fiduċja immensa fih. Ġesu jurina l-ġenerożità u l-ħerqa tal-missier b'ħafna modi kif ikliemu bil-ġesti tiegħu, billi jilqa' lil kulħadd, speċjalment il-midinbin, żgħar, foqra, imma wkoll bit-twissijiet li jtina li jikxfulna kemm jieħu interess biex aħna ma naħlux ħajjitna fil-vojt. Infatti dan hu sinjal li Alla jistimana ħafna, dal-għarfien jgħinna nkunu persuni responsabbli f'kull azzjoni tagħna. Għalhekk, il-parabola tat-talenti tiġbdilna l-attenzjoni dwar ir-responsabilità personali u dwar il-fedeltà tagħna li tfisser li aħna jkollna l-ħila li dejjem nibqgħu nfittxu toroq ġodda mingħajr ma naħsbu, mingħajr ma naħbu it-talent. Jiġifieri id-don li Alla afdalna u li se jitlobna kont tiegħu. Induru semmija lejn il-Verġni mbirka u nitolbuha tinterċedi għalina sabiex
nibqgħu fidili lejn ir-rieda t'Alla. U t-talenti li jużejjenna bihom insarfuhom fi frod bnin. B'hekk inkunu utli għall-oħrajn u fl-aħħar jum inkunu mill-qawwajn mill-mulej li jistedinna biex nieħdu sehem fil-glorja tiegħu billi jgħidilna: sewwa għaddej fidil, idħol fil-għena ta' sidek. Wasal issa il-moment li niftħu il-linja tat telefon nifakarkom fin-numru li huwa 21453 21453 kif ukoll tistgħu tkomplu tibgħatu l-messaġġi fuq 79791023 Għalhekk jekk tixtiequ titkellmu mas-sister dwar dan is-suġġett li qiegħda titkellem fuq illum tistgħu tagħmlu dan bil-ċemplu fuq 21453 Ekku sakemm ikonna xi telefonata ekku tajjeb li nkomplu daqsxejn din nara. Jekk nieħdu l-kelma għaddejja u t-tifsir tagħha li normalment fl-Evanġeli tfisser il-sir li m'għandu xejn tiegħu laqqas ħajtu u allura jiddependi għal kollox anki biex jgħix fuq sidu. Jidher ħafna iżjed id-dabien li jeżisti bejn is-sit u l-qaddej. Imma dan ir-raġel tal-parabola kien jafda lill-qaddejja tiegħu. Tant rajna li jafdalhom ġidu kollu. Il-fiduċa li kellu fihom ma titwemminx. Il-fiduċa tiegħu mhix mibnija fuq kriterji akademiċi li kellhom dawn il-qaddejja jew mill-ħila fl-amministrazzjoni jew minn xi fama li kellhom biex wieħed jafda daqshekk irid ikun iħobb lil min jafda. Lil wieħed ta' 5 rajna talenti. Lil wieħed 2, lil wieħed ta' wieħed. L-istorja jkompliha Ġesu. U biex tifhimha ma tridx wisq erf. Alla żissemmija afda kollox lil bniedem. Afdalu ġidu kollu. San Pawl missierna fil-fatt. Fl-ittra lir-Rumani jgħidilna li Alla tana lill-ibnu, l-uniku ibnu, kif jista' jkun li ma jagħtinix kollox miegħu. Ġidu kollu, il-miljunarju li jagħti kollox fidejn l-irsiera tiegħu. Iħobbhom tant li jafdalhom kull ma kellu. Alla jħobb u jafda lil dawk li huwa ħalaq. Ħalaqhom, ħalaqna lili u lilek għaliex, propju għax iħobbna. U biex iħobbhom u għax iħobbhom jafdalhom kollox. Sfortunatament il-kelma talent fi żmienna dejjaqnila daqsxejn it-tifsira. M'għandix tfisser kull ġid, imma biss il-ġid li jinsab
fil-ħiliet tiegħi u tiegħek. U dan ifisser li meta xi ħadd ma jkollux ħiliet jew ikun fi stat li jkollu imma ma jistax iħaddimhom, mhux avdat minn Alla jew mhux maħbub minnu, naħsbu aħna. Għaltlu li mhux vera, il-ġid ta' Alla huwa fidejn kulħadd. Anke l-istess ħajja tagħna. Anke l-istess ħajja tagħna hija ġid moti lilna minn Alla. In-nifs li nieħdu jiena u int, l-eżistenza tiegħi u tiegħek kollha kemm hi u iż-żmien u l-post li fih din l-eżistenza tgħix mhuma xejn li il-ġid ta' Alla, il-ħajja tiegħu. Sister, ħanaqsam ftit xi riflessjoni dwar dinek din it-tixbieħa tat-talenti. Turina b'qawwa kbira kemm Alla għandu tama fina ekku li iżomm quddiemu l-ġid li jekk irridu hekk nistgħu nagħmlu biftit grazzi u għajnuna li jagħtina hu. Hekk Alla tal il-kull bniedem qatt taħwieġ tajbin u meta hekk nidru quddiemu meta jiġi hekk it-tieni darba se jagħmel ħaq minna fuq kemm u kif inkunu ħaddimna tajjeb li dak li tagħna u kemm inkunu ksibna ġid tar-ruħ b'dil ħidma hekk li wieħed ma jħaddimx lotjiet sbieħ li Alla jogħġbu jagħtih hija ħaġa ħażina ħafna. Ara x'għamillu hekk is-sit lil dak li mar jaħbi t-talent. Hekk irrid naħseb ftit ara pereżempju x'inhuma t-talenti tiegħi. Żgur għandi ħwejjeġ tajbin li Alla tajhom li biex inħaddimhom għall-ġid. Kif qed inħaddimhom biex ngħin għall-bini tas-saltna ta' Alla fuq l-art, hekk forsi din tkun anke domanda li jistgħu anke issemmija jkomplu jċemplu fuqha. Jidher li għandna telefonata sister naqaf ftit hawnhekk. Hello Radio Marija. Bonġu. Bonġu. Jiena smajt din riflessjoni dwar it-talenti nara il-kruha tal-egoizmu meta l-bniedem għandu xjat l-ħattijħor imma ma jimportax laqwa li hu tajjebu, laqwa li nqedaw, laqwa li ma jonqsu xejnu u kontent bek. Però nħoss li dan se jkun biex ngħidlek ta' kundanna l-aħħar ta' żmien il għaliex it-talent li jagħtina l-mulej mhux biex nużawh għalina personalment, imma biex nużawh għall-glorja tal-Alla, għal-ġid tal-proxmu. Dan ixtaqt ngħid jiena. Preċiż, iva preċiż kif semmejna u ġvera. Alla jqassam bit-talenti, qassam talenti diversi għal-ġid tagħna u kif qed tajt tajjeb inti u kadda kif semmitilna Romina wkoll li jiena rrid nużhom mal-oħrajn. U nafu x'sa jsir, il-ferħ li tal l-ewwel wieħed, il-ferħ li tal it-tieni wieħed ma kellux daqs liħor imma mxew kif da u xiġralu l-aħħar wieħed. Ġifri din hija l-kelma tal-Alla llum u l-kelma tal-Alla għalik li qed tismani int min int u li tarbel, tipprova tarbel din il-kelma hekk żomm xi ħaġa minna inna nitkellmu mhux ħażin imma li qala dan il-mulej jekk li jinsab fostna taf flimkien ma' Omna Marija. Iridek timxi tikka pass il-qudiem. X'qed nagħmel jien b'dak li tani Alla. Forsi jkun hemm xi ħadd fis-sodda u jgħidlek jiena x'nista' nagħmel sor jiena il-Marelli. Tista' tagħmel ħafna. Jiena gustajt ħafna ta' sa nsemmi Fader Kutajer ma nistax niftakar ismu, jinġi għamlinna l-irtir. U naħseb din il-mami tiegħu qiegħda tisma'. U kif ġi jamlenna l-irtir rani għalli Sister Teresa. Għatlu għalli jien għandi l-mami ma tiflaħx, għalli
u bħal Zakkarija mhix kapaċi ma tistax titkellem, imma fuq karta ridet tikteb kemm nieħu gost nisma lil Sister Teresa. Sadin għaltlu għajdila proset li Sister Teresa, miex Sister Teresa, l-mulej qed juża li Sister Teresa, u għaw ħafna kull min jiġi hawnhekk aħna strumenti f'de. Imma gustajt li din il-mara marida edemmek u wara xtieħu kemm ħadd gost. Mux lil Teres, kemm ħadd gost nisma lil Sister Teres, dak mhux importanti. Iġifieri hemm fis-sodda u tisma il-kelma talla. Għanna telefonat oħra, sister, għax Alright. ħja kważi ta' waqt għeddinna l-ħin. Hello, Okay. Radio Marija. Bonġu. Ma nafx għaddi xed tistenna. Hello, Radio Marija. Jider li qatat. jimpurtax. Fadal ftit zaħira. Alright, le tibżax. Aħna jiena li nixtieq li jsirek minn dan il-programm jinħobb nisħaq ħafna u kważi għalhekk jisni aċċettajt li nagħmlu hekk din is-sena għax li snin issa nagħmel din Alright, telefonata. Hello, Radio Alright. Marija l-aħħar waħda tkun. Bonġu, Radio bonġu. Marija, Iva, xkont sa ngħidlek, kif qal dak ir-raġel l-ewwel? Iva. Fimni, hawn min jagħmel il-ġid, Mela le ma. pero naf min jien jiġi minni għamel il-ġid. Huwa stabeni, huwa tajjeb jiġifieri mill-flus u hekk. Għamel il-ġid, u għax għamel il-ġid, sab tnejn jieħdu din il-madoffi ta' droga u marru jisirquh. U jisirquh. Dik il-biċċa tax-xogħol. Dik il-biċċa. Ġifieri ġid għamel. Ġi tagħmel. Però mbagħad issa qudiem Alla dan il-personaġġ ġifieri li jagħmel il-ġid, u għamel il-ġid u se jiġi mħallas ta' dak il-ġid qudiem Alla se jieħu. Ħadd wiġbek fuq ir-radju, isma' minn fuq ir-radju ta' Senior, please. Sa jieħu l-premju tiegħu. Issa mbagħad dak li ġara jisni kif fimtiena ma dawk stess li jagħmel il-ġid, ġifieri ġew għamlulu d-deni, ġifieri dan jiġri anke l-mulej kien jagħmlilna il-ġid u d-deni, ġifieri. Però huwa l-fatt li x'għamilt jiena anke dak li ġara huwa ikraħ ferm li jiena jekk għamiltlek il-ġid inti li ġejt tagħmel id-deni li jsir u l-mulej għalinna jobodukom jekk intom bħalma badu lili, però li tittieqaf inti fuq il-ġid li għamilt inti, li jagħmel dan il-personaġġ li jiġi minnek, dak hemm għandu t-teżor tiegħu in-naħa l-oħra tal-ġid li huwa għamel. U l-oħrajn sintendi ta' dak li ma m'għamlux sewwa għandhom ukoll il-ħlas tagħhom mhux veru. Sister, nikonkludu bil-mod, għax għadda l-ħin. Mela leħi, jena kull ma nixtieq infakkar l-semmija li dan il-programm jiġi repetut is-sibt fil-5:09 ta' filgħodu. U tajjeb issa ninġabru hekk biex infaħru nirringrazzjaw il-mulej tal-kelma li tagħna waqt din il-lezzjo divina. Inrodlok ħajr mulej Ġesu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta lid-dixxipli 2000 sena ilu, imma li llum ukoll tajta anke lili. Għatini l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex bimħabba nwassala lill-oħrajn. Dan itolbulek bl-interċessjoni ta' ommok u Ommi Marija li kienet l-ewwel waħda li laqata f'qalba u f'ħajjita. Għall-glorja tal-Missier li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Jiena flimkien ma' Romina nsellimlek u nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Insellmulkom.